Meta l-warda twaqqa l-petali tal-ħajja u jibqa' biss ix-xewk tal-imrar huma biss il-memorji li jfarġu lil dawk li tant kienu jitaxqu bil-ġmil tagħha. Ġmil li kien rifless fil-persuna ta' Paul Muscat, kaptan tal-Gozo Channel, li l-ġisem bla ħajja tiegħu instab f'kamra fil-bajja ta' Mġarixxini matul il-jum tal-ġimgħa. Deskritt bħala bniedem pożittiv li dejjem ħares lejn il-ħajja b'entużjażmu, Paul kien ukoll bniedem dedikat f'xogħlu li dejjem xammar il-kmiem, ħadem u qatt ma kaxkar saqajh. Dan skont dak li qal il-kollega u kaptan Norbert Spanjol li ilu jaħdem miegħu mill-1999. Paul kien bniedem pożittiv, kun hemm argument ħajwaqqgħu, kien jipprova jgħin il-kulħadd. Ħafna tajjeb f'bniedem wieħed ġifieri. Paul kien dak li ta' taħriġ lil Norbert u għaldaqstant il-ħin li qattaw flimkien fuq ix-xogħol tul is-snin żviluppa f'relazzjoni ta' ħbiberija sinċira. Ix-xogħol tagħna importanti li nkunu tim, ġifieri su familja l-kru kollu. Allura u ġieli wara x-xogħol ġifieri ġieli morna niklu flimkien, ġieli morna ħadna drink flimkien, ġifieri Paul kien isu ħija, kien isu missier, kien isu ftit minn kollox ġifieri bħala persuna. Paul ħalla din id-dinja jitfit ma' sieħba tiegħu wara li x'aktar xmietu minħabba gass li ħareġ fil-kamra li kienu jgħixu fiha. Biex wara snin jiġġieled mal-kanċer u kien biss ftit ta' xurilu li rebaħ il-battalja, id-destini li ffaċċja l-Kaptan Muscat xorta kellu jkun wieħed kiefer. Fiżikament ħajkun hawn nuqqas żgur tiegħu għax ġifieri ħafna nies ħadu minna peress wieħed mis-seniors kważi kulħadd trenja warah, allura jibqa' jinteret ix-xogħol tiegħu minn wieħed għal ieħor. U bħalma l-kanzunetta favorita tiegħu tintemm bil-kliem You'll Never Go Away, hekk ukoll il-kollega tiegħu jinsisti li qatt mhu se jintesa' u li l-post tax-xogħol tiegħu qatt mhu se jkun l-istess mingħajru. Ma ħaninsewk qatt, ġifieri ħatibqa' magħna għal dejjem hawnhekk ġifieri fil-fliegu hawnhekk. Never go away. I guess you're here to stay.